Fil-gżira Joseph Muscat qal li Lawrence Gonzi għaddej bi sforz bla preċedent biex ibih il-kriżi tal-gvern tiegħu bħala xi ħaġa normali u dan bilan li jibqa' ggranfat mas-siġġu tal-poter. Iżda l-kriżi mhix normali u pajjiż fi kriżi għandu bżonn tmexxija soda. Jiġi fil-Parlament u jressaq mod konsistenti u kontinwu il-voti li hemm bżonn li jitressqu mingħajr biża' u mingħajr tkaxkir tas-saqajn. U jekk b'mod konsistenti u kontinwu il-gvern mill-bankijiet tiegħu jirbaħ dawn il-voti, allura l-Prim Ministru jkollu kull dritt illi jiggwadanja aktar ħin. Jekk il-Prim Ministru ifalli dan it-test, jekk il-Prim Ministru mhux lest li jmur għal dan it-test, l-unika triq onorabbli, l-unika triq illi permezz tagħha nistgħu nassiguraw stabilità hija elezzjoni ġenerali. Il-paniku li jinsab fih il-Prim Ministru għal Joseph Muscat joħroġ ċar mis-sistema reattiva l-aħħar li qed juża fejn spiċċa anki jevita l-mistoqsijiet ta' ġurnalisti. Hekk għamel fuq il-ftehim tal-Akta. Waqt li ddikjara li l-Partit Laburista huwa kontra dan il-ftehim, Joseph Muscat żied li wara l-protesta tas-Sibt kien jistenna li l-Prim Ministru jħares mill-ġdid lejn dan il-ftehim, iżda minflok qal li se jżommu joħroġ b'liġi ġdida dwar id-drittijiet ċivili. Biex wieħed jitkellem dwar drittijiet ċivili iżda rid ikollu l-kredenzjali għal Joseph Muscat li fakkar li meta pajjiżna għamel għażla favur id-divorzju, Lawrence Gonzi ivvota kontra. Meta tkellem dwar in-negozji, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-burokrazija ma tissigurax trasparenza. Il-Prim Ministru huwa l-aqwa difensur tal-burokrazija, jien ma niddejjaq xejn li ngħid li jien ħankun l-akbar għadu ta' din il-burokrazija, l-akbar għadu tal-burokrazija. Fejn nassiguraw trasparenza, fejn ikun hemm kontabilità. In-negozji żgħar u kbar huma kruċjali biex pajjiżna joħroġ mill-kriżi ekonomika. Is-self-employed lin-negozju huwa il-klijent tal-gvern u mhux viċi versa. Mhux il-gvern il-klijent tan-negozju, imma n-negozju il-klijent tal-gvern. U għalhekk irridu nagħmlu dak kollu li hemm bżonn biex nifirxu it-tapit l-aħmar lin-negozju u lill-investitur. Lawrence Gonzi saħaq Joseph Muscat għandu problema ta' nuqqas ta' direzzjoni strateġika. Fis-saħħa appunta bħala kamp eżekuttiv ta' Mater Dei persuna li ma jemminx li s-saħħa tista' tibqa' b'xejn. Illi naraw li jkollna sistema tas-saħħa tajba u b'xejn għal kulħadd. Fl-edukazzjoni il-Prim Ministru appunta rettur tal-Università li ħares lejn is-sistema tal-istipendji bħala waħda mhix sostenibbli. Joseph Muscat fakkar li l-aħħar Prim Ministru li naqqas l-istipendju kien Lawrence Gonzi innifsu f'Ottubru tal-2005. Gvern Laburista ġdid mhux se jilab mal-istipendji, ħajżomm l-istipendji u jkompli isaħħaħ l-istipendji.